Flimkien għal pajjiżna. Dan hu l-slogan li nieda l-Partit Nazzjonalista kif il-ħadd se tkun qed issir l-ewwel sessjoni f'Għawdex bħala parti mill-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, Kunsill Ġenerali li matulu jiġi preżentat ir-rapport ta' ħidma għas-sena li għaddiet. Hemm numru ta' valuri li jaġnuna flimkien. Għandna aspirazzjonijiet li jidentifikawna. Għandna oġġettivi komuni. Meta aħna tħallna fl-Ewropa, kien il-Partit Nazzjonalista illi daħħal il-Malta fl-Ewropa, il-Partit Laburista kien totalment kontra. Imma ma tħannix għal-nazzjonalisti biss. Tħanna l-Maltin kollha. Waqt konferenza tal-aħbarijiet is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Pawley spjega li dan huwa l-ewwel Kunsill Ġenerali li jagħti rendikont ta' sena sħiħa taħt it-tmexxija tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija. Clyde Pawley spjega li l-Partit Nazzjonalista kellu bħala priorità l-għajxin diċenti għal kulħadd, soċjetà li tkun ta' wens u pajjiż bi kwalità ta' ħajja tajba. Il-Partit Nazzjonalista għamel dan permezz ta' proposti konkreti li jpoġġu l-ewwel lil ħaddiem. Tkellimna ma' wkoll fuq dak li qed naraw fix-xefaq fid-dokument ġi tal kulħadd. Għad nisma' dan il-mudell ekonomiku noqogħdu attenti għax jista' jkun mhux sostenibbli. Jista' jtik qed itik ħafna ġid anke jekk mhux qed jitqassam sew bħalissa, imma għada jista' joħloqlok problemi kbar. Mill-oppożizzjoni konna propożittivi. Infakkar illi s-sena l għaddiet aħna ressaqna xejn inqas minn 80 proposta għal riforma tal-Kunsilli Lokali. Ressaqna madwar 50 proposta fil-budget, fil-pre-budget document. Ressaqna numru ta' proposti oħra fid-dokument illi ħdimna ġi tal-kulħadd f'soċjetà illi importa. Din is-sena timmarka rekord fit-tesserament tal-Partit Nazzjonalista fejn fit-total huwa l-aqwa ammont li qatt kellu il-partit fl-aħħar 13-il sena. Apparti dan il-Partit Nazzjonalista qed jiftaħ aktar bibien għaż-żgħażagħ kif naqqas l-età tat-tesserament għal 14-il sena u issa nieda l-ferra ġdida Teen Start għal adolescenti bejn 14 u 18-il sena. Kienet ukoll sena rekord fil-maratoni ġbir ta' fondi fejn il-Partit Nazzjonalista laħaq l-aqwa dħul meta mqabbel ma' snin li mhumiex ta' elezzjoni. Clyde Pawley spjega li din is-sena ta' ħidma qed tara ħafna tiġdid f'direzzjoni pożittiva u qed titfa' l-Partit Nazzjonalista fl-istat li jixraqlu. Fit-tmiem tad-diskors tiegħu Clyde Pawley ringrazzja lit-tim kollu li jenu biex dan kollu seta' jkun possibbli, preferenza speċjali għal Kristi De Bono, il-President tal-Kunsill Ġenerali, u lill-Koordinatriċi Amanda Abela. Il-Kunsill Ġenerali jintemm il-ħadd 24 ta' frar bid-diskors tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija.